It-triq il-qudiem għall-pajjiż u l-Partit Nazzjonalista immexxi minn Bernard Grech huma biss il-vera tama li għandu bżonn pajjiżna quddiem l-aħħar żviluppi li qed joħorġu ta' kuljum mill-qorti. Hekk qal Ivan J. Bartolo, kandidat u l-President ta' Dialogu Soċjali fih dan il-Partit Nazzjonalista matul konferenza tal-aħbarijiet akkumpanjat mill-kandidat tal-partit Pola Mifsud Bonnici. Ivan J. Bartolo qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ikompli ħaddan politika fejn ħadd ma jibqa' lura u fejn il-bniedem jibqa' fiċ-ċentru bħalma għamel il-Partit Nazzjonalista fis-snin li matulhom mexxa lil pajjiżna mill-gvern. Min-naħa l-oħra, taħt il-Gvern Laburista qed ngħixu fi żmien fejn il-weda solenni ta' Malta tagħna lkoll inkisret sa mill-ewwel ġurnata. U għalhekk li f'dan iż-żmien hu meħtieġ li ninaqdu ħalli narfu malar l-isfidi filwaqt li nwarbu differenzi tenna Ivan J. Bartolo. Irridu naħolqu setturi ekonomiċi ġodda biex tassew inħadmu politika fejn ħadd ma jibqa' lura, fejn niġġeneraw il-ġid u naqsmuh b'mod ġust bejn kulħadd u mhux mal-ftit. Għaliex nożżu l-ġid ta' kull wieħed u waħda minna u nżommu l-persuna fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Min-naħa tagħha, Pola Mifsud Bonnici qalet li pajjiżna jixraqlu li mill-aktar fis jaqleb għal paġna ġdida għax il-Partit Nazzjonalista jrid li jisem Malta u għawdex tagħna jitnatfu fil-waqt li min għamel il-ħażin iwieġeb għal emilu. Ikomplit li pajjiżna jixraqlu politika serja immexxi minn politiċi serji bil-Partit Nazzjonalista ikompli jara li l-poplu jimxi brasu mollija. Dan meta qed inkomplu nisimgħu kif il-Partit Laburista ħammeġ il-politika Maltija u minn fuq Roberta Bela qed jibqa' ma jridx jitlob apoloġija. Irridu illi dawn il-gżejjer tagħna jkunu verament ta' kulħadd u mhux tal-ftit. Irridu nerġgħu nagħtu lil dawn il-gżejjer tagħna lil poplu biżel tagħna li bil-ħila u bil-kapaċitajiet tiegħu, bil-għaqal u b'sagrifiċċju tiegħu dejjem ħadem u stinka u allura ħaqqu illi issa jgawdi. Iż-żewġ kelliema nnotaw id-diversi talbiet li qed isiru li tmexxija tal-Partit Laburista biex issir apoloġija lil poplu kollu. Madankollu ma qalu li sempliċi apoloġija mhijiex biżżejjed jekk ma tintrefax ir-responsabbiltà politika.